Tul ix-xhur tas-sajf se jsiru 25 attività kulturali mill-Kunsilli Lokali madwar pajjiżna. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Edison Zerafa Ċivelli. B'dawn attivitajiet se jsiru permezz ta' skema maħruġa mid-Direttorat tal-Gvern Lokali. L-ammont ta' fondi allokati għal dawn l-attivitajiet mistenni jkun ta' €9 miljun bil-Kunsill Lokali, mistennija jtellaw diversi attivitajiet fosthom il-jiedi sajfin, wirjiet agrari u attivitajiet oħrajn marbuta mal-attrazzjonijiet tal-lokalitajiet rispettivi. Tkellimna mas-Sindku tal-Kalkara Wejn Akkulina u mas-Sindku tal-Qala Pawlu Buttiġieġ dwar l-attivitajiet li se jorganizzaw. Permezz ta' dawn il-fondi addizzjonali li huma importanti ħafna fil-ħidma tal-Kunsilli Lokali, aħna bħala Kunsill Lokali tal-Kalkara ser nkun qegħdin nibbenefikaw minn dawn il-fondi sabiex għar-raba' sena norganizzaw lejla irnella fil-bajja tal-Kalkara nhar is-Sibt 2 ta' Awwissu. Grazzi għal dawn il-fondi li tajna mill-Dipartiment tal-Kunsilli Lokali bihom ser nkun nistgħu nagħmlu attività fis-27 ta' Lulju il-Qala li msemmija Lejla Awċija. Inħeġġeġ il-Kunsilli Lokali biex japplikaw għal fondi bħal dawn. Dwar din l-iskema li se jgawdu minna l-Kunsilli Lokali kkummentat is-Segretarju Parlamentari Edison Zerafa Ċivelli. Permezz ta' din l-iskema l-attivitajiet kulturali annwali u permezz ta' fond ta' madwar €9 miljun se jkunu qegħdin igawdu 25 kunsill lokali madwar Malta u għawdex propju 7 minnhom fil-lokalitajiet Awċin sabiex sa' żminijiet tas-sajf dawn il-kunsilli jkunu qegħdin jiġu sostnuti majjuna sabiex itellaw attivitajiet kulturali li jferħu lil Maltin, lil Awċin, fuq kollox lil familji u lil poplu in ġenerali.